Fl-aħħar jiem, l-Arċikonfraternità ta' San Ġusepp tar-Rabat ħejjiet serata fejn inawgurat xogħol ta' restawr fuq il-monument l-antik tal-Ġimgħa l-Kbira. Ix-xogħol fuq dan il-monument tas-seklu 18 ħal fuq minn sentejn u benefika kemm minn fondi Ewropej kif ukoll mill-Fond tal-Gvern għall-Kawżi Soċjali. Fis-Santwarju ta' Ġieżu iltqajna mal-Arkivist tal-Arċikonfraternità, Jeremy De Bono, li spjegalna f'aktar dettall l-intervent li sar biex jiġi mħares ħalli jibqa' jitgawda dan il-patrimonju rabti. Dan il-monument huwa disin ta' Francesco Zara u nħadem lura fl-1770. Matul iż-żmien ġarrab xi ħsarat speċjalment dan l-aħħar u għalhekk kellna bżonn li jiġi restawrat. Sibna l-għajnuna kemm tal-fondi Ewropej kif ukoll tal-Fond tal-Kawżi Ġusti tal-Gvern ta' Malta biex stajna nagħmlu r-restawr li sar b'mod professjonali mir-restawratur James Saliba. De Bono fakkar ukoll li bħala parti mill-attività Natalis Notabilis li issa sinonima mar-Rabat fi żmien il-festi, il-Knisja se tkun qed tiftaħ f'ħinijiet estiżi u l-monument se jkun espost biex jitgawda minn kulħadd. Matul il-ġimgħa li ġejja waqt il-Natalis Notabilis, il-Knisja tkun miftuħa f'ħinijiet iktar estiżi u l-pubbliku għalhekk għandu iktar opportunità li jiġi gawdi kemm il-restawr tal-monument kif ukoll jara l-presepju l-ġdid.